Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet il-persuni f'impjieg kienu jammontaw għal ftit aktar minn 219,000 ruħ. Żieda ta' 11,000 impjieg jew 5.2% meta imqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-akbar ammont ta' ħaddiema kienu fis-settur tal-beħ, tal-karozzi, trasport u akkomodazzjoni, kif ukoll fl-amministrazzjoni pubblika. L-istatistika turu wkoll li f'Malta il-ħaddiema b'impjieg full-time laħqu il-174,798, żieda ta' 5.3% meta imqabbel mal-istess perjodu fl-2015. L-ammont ta' ħaddiema fis-settur privat kienu jammontaw għal ftit aktar minn 76% waqt li l-kumplament tal-ħaddiema kienu fis-settur pubbliku. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li s-settur privat ikkontribwixxa għal 91% taż-żieda fl-impjieg f'Malta meta mqabbel mal-2015. Bl-aktar sidiet kienu irreġistrati fil-qasam tal-beħ, tiswija ta' karozzi, trasport, ħażna u akkomodazzjoni. F'għawdex l-impjiegi full-time kienu jammontaw għal 12,431, jiġifieri żieda ta' 5.7% meta imqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. L-impjiegi fis-settur privat kien jammontaw għal ftit anqas minn 57%. Bi ftit aktar minn 62,000 impjieg, is-settur tal-beħ baqa' l-aktar settur li ħaddem nies segwit mis-settur tal-amministrazzjoni pubblika bi ftit aktar minn 51,000 u dak tas-servizzi bi 32,500 impjieg. L-istatistika turi wkoll li matul is-sena li għaddiet kien hemm żieda wkoll flat ta' persuni li jaħdmu għal rashom li